Jina ma kelli ebdar Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-Prim Ministru Robert Tabela l-ġimgħa filgħaxija l-aħbar tas-sentenza mill-qorti li tat lura l-isparijiet St. Luke's ker Grek u l-isplar ġenerali tawdex lill-poplu Malti Wawċi. wara li minn kawza miftuħa mid-Deputat Parlamentari Nazzjonali Idri Indelija ħames snin ilu, l-qorti sabet li l-kumpanija Vitals illum World Healthcare wet aġir ta' raġġieru fraudolenti meta l-obbligi imposti fuqhom ma ntlaħqux dannu taċ-ċittadini Maltin Matul is sentenza tijaw l-imħalli Francesco ta' Pasquale insista li l-gvern għatma kellu jħalli li trasferiment bejn vital su Stewart Seħ u minn flok kellu jxolli l-kontratti maħu. Reazzjoni għal dan kollu permetz ta' post fuq il media soċjali kif ukoll f'intervista ma' Times of Malta l-ex Prim Ministru mexej laburista Joseph Muscat sostna li kull deċiżjoni li ttieħdet brabta mal tal l isparijiet ttieħdet bil-kunsess tal-kabinet u parire legali filwaqt li insista li mandu xejn minn xi xibża. Kull deċiżjoni kienet endorsjata mill-kabinet Um, Kien il-komfort tal-pariri legali, um, by Robert Abela? Skużi? Baj Robert Abela as well, who was your consultant? Ma noqgħx nitkellem fuq min jagħti il-pariri u ma jagħtiniex il-pariri. Kien il-konfort tal- uh, dakkollu li hemm jiġri fil-gvern meta tittieħed deċiżjoni tal-kabinett, jiġifieri um, m'għandi l-ebda problema ta' xejn. Justa' jsiru kemm jridu għal sant, il-ġemma Janet news ta' l roberta Bela jekk il-pozizjoni tija għad iċtenibli minħabba fat il-li kien propju u il-konsulent legali tal-kabinet Joseph Muscat minn ġunju 2017 il-periodu fej fih seħ il transferiment bejn vital su Stewart. Iżda, għabela, għazell il-li jibqaj farfar u jahrab. Saqsejtni jekk il-pozizjoni tija iċtenibli nistanaj l-ekuwa il-li l-orti ħasret erba ftejmiet, tnejn datati 2015, nejn l-ohra datati 2016, dakinar jina qasbis kontad membru parlamentari. Min kont konsulent legali tal-kabinet tal-Josef Muscat? Tix korret, ma konċ konsulent legali, as kont membru parlamentari, u s-inqas fil-kabinet jinġejt elett. Meta sari trasferiment bej vajtil u Stewart li kondanna huk? Jina ġejt elett fġunju tal-2017, il-qorti ħasret f tal-2015 u tal-2016. Ma trasferment bej fajt il-sussiju sar meta enti kont elet u konsulent legali tal-kabinet u l-orti għalet illi ma testax tifem kif il-gvern ħalla illi s-sirdan. Muskat, l ex prim ministru għalu koll illi kollox s-sar biftejm u diskussjoni mal-kabinet u pariri legali. Dġaw ħġibtek illi fl-2015 u fl-2016 jina la kont membru parlamentari u s-inqas kont fil-kabinet. Ma jina tinkelmek fuq il-trasferiment, Prim-ministru, illi sar f'Diċembru deċembru tal-2017. Ma kelli ebda rwol fiħ. kont konsulent, le? Ma ebda Ftit qabel kien hemm Prim Ministru kellu mal-Ministri Klaj Karwana Jonathan Silvio Xkembri fejn qed news staqsaw koll il ministru eksit il-minija ta' Robert Abela Klaj Karwana jekk jaħsibx il il ta' Abela għadix tenibli. Karwana jażel illi ma jeħroġġ u għalli ma tiegħu. Il-pożizzjoni tal-Prim Ministru għadha tenibli. Il-Gvern ħareġ sqarrija l ma nifhem li qed. U anka Joseph Muscat, pero Anka Joseph Muscat tkellem u fuq il-kabinett. Issa il-Prim Ministru kien konsulent ta' dak il-kabinett. Il-gvern ħarġt' a' rija l-lum mandiċa iktar zid ma dik l ma taħsebx li għu ir-għatani l pożizzjoni ta' permess? Dak l kummenti jgħi. Francesco Catania, Allen News.